il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Akkumpanjat minn Martu Dr. Lidia Abela nagħtuhom merħba ġewwa l-lokalità ta' Ħażabbar.
tal-Partit Laburista Robert Abela. Sinjuri, grazzi tal-merħba sabiħa ġewwa ħaż-Żabbar. Grazzi. Inselmu lilkom kollha preżenti, inselmu wkoll it-telespettaturi tal-istazzjonijiet One kif ukoll daw kollha li din iseguna permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Merħba lil kulħadd. Qabel nibdew din l-attività, tajjeb insellem in-nisa kollha li hawn preżenti, jum il-mara mill-isbaħ. U fuq dan ser insejjaħ is-sindku ta' dan il-lokal Jorge Grek li se jirrappreżenta bukket fjuri lil Mart il-Prim Ministru, Dr. Lidia Abela. Nattu bidu għal din il-laqa politika u tajjeb illi nselmu b'mod partikolari lill-kandidati tat-tieni distrett. Il-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, Carmelo Abela, Chris Agius, Glenn Bedingfield, Byron Camilleri, Clyde Caruana, Edward Cassardelia, James Grek, Mark Grek, Joe Mitzi, Oliver Shkluna, Amanda Spiteri Grek, Alison Zerafa Civelli. Intant nistieden mill-ewwel għall-ewwel diskors il-kandidat Chris Bonnet. Kemmu xieraq li illum jum il-mara ninsabu dan il-post. Kemmu xieraq li llum ġejna fid-dar ta' ikona tal-Partit Laburista, ta' ġgant tal-politika Maltija, ta' dik li ispirat ġenerazzjonijiet ta' nisa Maltin u Għawċin, li waqqet il-barrieri, li ġarfet il-ħitan konservattivi, u li rrit il-kulħadd li n-nisa huma pilastru kruċjali fit-tfassil tal-politika tagħna. Illum f'Ħaż-Żabbar insellmulek Agata Barbara. Agata Barbara li bix-xogħol kbir li għamlet fil-qasam tal-edukazzjoni tat l-opportunità lili u l-ħafna bħali tfal tal-ħaddiema li jkunu stmati daqs kull tifel u tifla oħra li jingħataw l-istess opportunità bħalhom li jekk juru li huma kapaċi jingħataw lodda biex jistudjaw, jiggradwaw u iva jsiru għalliema, tobba, avukati, periti. Għax it-tfal tal-ħaddiema kollha kemm huma m'għandhom xejn inqas minn ħadd ieħor. Illum bibtijaj, bħala ġenitur inħares il-qoddim biex dak li tawna l-mexxejja tal-bira inkomplu nibnu fuqu. Taħt id-direzzjoni ta' mexxej ieħor li qed iwaqqa l-barrieri. U li wara sentej li fihom urina bil-fatti kemm hu deċiżiv, irid ikompli jmexxi lil dan il-pajjiż biex nagħtu futur sabiħ lit-tfal tagħna. Aħna il-koll miġburinaw warajk, Robert Abela.
Dan diġà qed jidher ċar mill-proposti li qegħdin nagħmlu għall-poplu tagħna. Għalina ħbib din mhijiex sempliċement elezzjoni. Iżda huwa żmien li fih irridu nsaħħu il-pedament li fuq irridu ntejbu il-kwalità tal-ħajja u nippreparaw il-futur tuliedna. Għalhekk il-garanzija għat-tfal, għalhekk il-garanzija żgħażagħ, għalhekk iċ-child care b'xejn għat-tfal kollha, għalhekk se nagħtu l-inċentivi biex it-tfal jagħmlu l-isport, l-arti u l-kultura, għalhekk is-700 miljun għall-ispazji miftuħa fil-lokalitajiet tagħna, għalhekk iż-żieda fiċ-Children's Allowance, għalhekk it-tnaqqis fl-income tax, għalhekk l-1,500 euro lil dawk iż-żgħażagħ li jkomplu jistudjaw, għalhekk se nżidu l-istipendji għax għalina it-tfal u ż-żgħażagħ tagħna huma l-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Però irdu noqogħdu attenti ħbib tiegħi. Għax hawn min lest biex flok jibni ikisser dak kollu li ksibna flimkien. Min lest joħodna fil-passat u jerġa' jolli l-kontijiet. Min lest li fi żmien 3 snin jixħed eluf ta' anzjani barra minn darhom. Min laqqas jaf jagħmel sempliċi somma matematika u qed jippretendi li nafdawlu fideh l-ekonomija, il-pagi u l-pensjonijiet tagħna. Min f'daw l-aħħar sentej saħansitra warrab lil sħabu immaġinaw x'jagħmel lilna jekk intuh iċ-ċans. Min irid iwaqqanna d-dar tagħna u isset jikklassifikana bħala morda għax għalih lejra u l-firda huma ħaġa normali. Il-ġid kollu li sar u għad irid isir jista' jintilef ħbib tiegħi jekk fis-26 ta' Marzu ikun hawn min ma jeżerċitax id-dritt tal-vot tiegħu. Ħirġin minn pandemija u għaddejja gwerra li jista' jkollha impatt fuq l-ekonomija tagħna. Immaġinaw x'jiġri jekk nagħtu ċans l-inkompetenza ta' Bernard, Beppe, Jason u oħrajn jiddeterminaw il-futur tagħna. Dan mhuwiex żmien l-esperimenti, ħbib tiegħi. Dan huwa żmien fejn għandna bżonn il dak il-mexxej li diġà nafu x'sarraf wieħed mill-iktar mumenti diffiċli illi għexna f'dawn l-aħħar snin. Li jrid jara lil kulħadd ikollu l-istess opportunità li jirnexxi u li jagħmel suċċess minn ħajtu. Li nafu li għandu l-viżjoni u d-determinazzjoni biex nibqgħu nikbru bħala Malta flimkien. Dan huwa żmien fejn il-poplu aħna kollha kemm aħna għandna nagħtu il-fiduċja lil Robert Abela. Għalhekk huwa kruċjali ħbib tiegħi li fis-26 ta' Marzu il-koll kemm aħna noħorġu nivvotaw u nivvotaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. U issa li nafu li Bernard Grek iħobb jilgħab bil-video games. Ejja naddulu messaġġ biex jifhimna żgur. Aħna se naħdmu sal-aħħar ġurnata, sal-aħħar siegħa, sal-aħħar minuta, sal-aħħar sekonda biex fis-26 ta' Marzu il-poplu jgħidlu l-iktar żewġ kelmiet li jbeżżaw lill-gamers kollha. Game over! Ma konċ sa najda, ma ħanajda ħalaqjataw. Jekk nibqaw sejrin ekku nibqaw naħdmu wara 26 ta' Marzu ħajkollu ċans jilagħba l-PlayStation Bernard Grek. Għalhekk u nalaqgħu ħbib tiegħi. Inaqdu magħna
f'daw 18 jum li fadal biex nassiguraw li kull vot inġibuh biex fl-aħħar ta' Marzu naraw li Roberta Bela jingħata l-ewwel mandat tiegħu imur il-Palazz il-Belt jieħu l-ġurament ta' Prim Ministru u minn dak il-ħin stess nibdew naħdmu biex inwensu lill-familji, insaħħu l-ambjent ta' madwarna, inkomplu ngħinu lil min iktar fil-bżonn, inżidu l-pensjonijiet, nagħtu opportunitajiet ġodda liż-żgħażagħ tagħna, ninċentivaw lin-negozji, inżidu l-pagi tal-għalliema, nagħtu xogħol ta' kwalità lil ħaddiema biex Malta flimkien inkattru aktar ġid u nagħtu lil ħutna Maltin u Għawċin futur sabiħ. Grazzi tiegħi. Grazzi ħafna, dak kien il-kandidat Chris Bonnet. Grazzi. Insejjaħ issa sabiex nisimgħu id-diskors tal-Ministru Michael Falzon. Insellmilkom dawk kollha li qegħdin hawn preżenti u dawk kollha li qegħdin jarawna u ninaqat ma' sieħbi Kristu llum insellmu lill-mara, insellmu lin-nisa kollha ta' pajjiżna. Fakkarhom ħaġa waħda biss. Dan kien il-partit illi ġielet biex intkom ikolkom il-vot. L-ewwel darba li ħdimt f'ħajti ilu naqra, 43 sen ilu. Kont naħdem ta' skrivan ftit l-isfel minn fejn qegħdin illum. U ma tħares lura u ma nħarsux lura, imma jien tallimt lezzjoni. Għandna biex inkunu ferħanin fejn qegħdin illum, immejja ma ninsew qatt minn fejn tlaqna. U dak huwa sigriet ta' dan il-partit. Jekk taqsam il-ħajja fit-tlieta, ġeneralment f'ħajtek ikollok 3 possibiltajiet jew 3 istanzi. Il-passat, il-preżent u l-futur. U ta' min jiftakar ftit minn fejn tlaqna fil-passat, passat ta' 9 snin ilu biss. Inserta sal-ġurnata eżatta. Tlaqna minn passat, għawet nara anzjani, li ma il-pensjonijiet ma żdidux f'21 sena. Passat fejn children's allowances kien ilhom ma jiżdiedu s-snin. Passat fejn ma kienx jeżisti s-servizz tal-IVF, fejn ma kienx hawn tapering of benefits, fejn ma kienx hawn in-work benefit, fejn ma kienx hawn grants għall-adozzjoni, il-passat illi ħallew ta' qabilna. U veru mxejna, u l-preżent jitkellem waħdu. Jekk inħares lejn l-anzjani, 7 żidiet fil-pensjoni wara xulxin. Il-children's allowances żidnihom darbtej u għandna pledġ li nkomplu żiduhom. Daħħalna tant u tant benefiċċji illi ma kenniex fil-passat. U Prim-Ministru jħobb jalaq bil-kelma il-futur sabiħ. Imma grazzi Prim-Ministru għax illum għandna wkoll preżent sabiħ għax qegħdin hemm mal-poplu u nibqgħu hemm mal-poplu. Illi tħares lejn il-passat huwa ħażin. Li tħares lejn il-preżent huwa realtà. Imma li nħarsu lejn il-futur huwa l-iktar ħaġa essenzjali u biex nimxu l-qoddim irid ikollok Prim Ministru illi huwa l-Prim Ministru tal-futur illi wera u għandna l-kredenzjali. Għandna l-kredenzjali. Dak li wedna fl-2013 wettaqnieh. Magħna dejjem taf fejn inti. U dak li qegħdin ngħidu l ħanamlu fil-futur se nagħmluh. Il-pensjonanti
żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa tul leġislatura. Childcare xejn għal kulħadd. Fejn qabel iċ-childcare kien marbut ma' dħul ekonomiku, illum qed ngħidu childcare għal kulħadd biex ninvestu fil-futur ta' dawk it-tfal minn età żgħira. Se nżidu children's allowances. Se nkomplu ngħinu lill-familji bl-in-work benefit. Se nkomplu ninċentivaw l-istudji. U lil dawk li forsi qed jaħsbu x'għandhom jagħmlu, ħaġa waħda għandek tagħmel fis-26 ta' Marzu. Kun parti mal-istorja ta' dan il-partit, kun parti mal-istorja ta' dan il-pajjiż. Tiftakru l-ħadd ieħor jgħid illi jivvota bil-qalb biex jolew iddawlu l-ilma. Taf x'għamilna aħna? Għamilna minn kollox biex iddawlu l-ilma illum huma fost l-irħas fl-Ewropa kollha. Tiftakru min kien jgħid ħajolew il-prezzijiet? Tiftakru x'għamilna? F'da s-sentej minkejja kollox, għamilna minn kollox biex il-prezzijiet tal-fuel ma ċaqalqux. U dik hija d-differenza. Tiftakruhom iż-żminijiet meta kellna amministrazzjonijiet jgħaddu minn fuq kulħadd. Min kellu l-ardil fil-Parlament jgħid għandi maġġoranza ta' 5 għalfejn jiġi l-Parlament. Ma teżistix Kostituzzjoni għalih. X'differenza llum? X'differenza qed naraw illum? Illum qegħdin naraw illi kellna amministrazzjonijiet illi ħadu d-dinjità ta' ħafna minnha. U kienu jgħidu mbagħad wara xi qassata kbira, aħna ħanpoġġu widnejna mal-art. Aħna m'għandniex bżonna di, għax aħna kull wieħed waħda minnkom qiegħed f'qalbna, qiegħed f'qalb il-partit, qiegħed f'qalb dal-monivent, qiegħed f'qalb il-futur. Aħna lil pajjiżna nħobbuh dejjem. Mhux daqqa ngħidu mod u daqqa ngħidu ieħor. Il-pajjiż qed titħobbu dejjem u kull imkien. Ħadd ieħor mhux hekk. Imma aħna l-partit illi veru il-bajda u ħamra inħobbuha u aħna l-partit illi qatt ma aħna ħaniġdu lil dik l-art illi tatna isimha. Dan huwa il-partit il-moviment tal-opportunità. Nagħti eżempju bija. Ma niddejjaq xejn ngħid, tifel ta' ħaddiem, familja sempliċi. U llum għandi privileġġ li nista' nservikom. Dik hija. U nonqos jekk ma ngħidx għamilna fl-aħħar sentejn. L-ewwel, l-aktar pakkett vantaġġuż ta' għajnuna ekonomika. L-ewwel, l-iktar pajjiż fl-Ewropa kollha illi mxejna f'dak li huwa il-vaċċinar. L-ewwel, l-iktar pajjiż illi rnexxielna nikkreaw jobs ġodda f'nofs pandemija. L-ewwel, l-iktar pajjiż illi rnexxielna naqqalgħu in-nies minn fuq il-benefiċċji soċjali. U fuq kollox, u hawn t-test, mhux il-video game, it-test huwa n-nies x'jaħsbu fuq hemm barra. In-nies jaħsbu illi dan huwa pajjiż illi għandu futur sabiħ, pajjiż illi jista' jkun fost l-aqwa kif konna. Pajjiż ilu nibqgħu nimxu l-qudiem. Dal-aħħar daħal ukoll ma nistax nifhem kif fl-istorja l-Papa. Jwaqqas fuq il-Papa ma jaqblu. Min qal m'għandux jiġi u min qal jekk jitla' Labor għandu bżonn jiġi iktar. Jiena il-qdusija tiegħu il-Papa nilqawh dejjem meta jiġi. Ħankunu hemm biex nilqawh u nagħtu s-support. U għandna l-kredenzjali. Għandna l-kredenzjali.
għax aħna tmajnieh il-min kien bil-ġuħ bħala moviment. Rajna li nisqu il-min forsi kien bilaċ, u lejna l-batut kollu kemm hu. U dak huwa grazzi għalikom bħala poplu u grazzi għat-tmexxija partikolarment tal-aħħar żewġ amministrazzjonijiet. U nara, fis-26 ta' Marzu, kulħadd ħajkollu għażla. Is-26 ta' Marzu, jum l-elezzjoni jimeti, huwa l-iktar mument demokratiku fil-proċess kostituzzjonali ta' pajjiżek. Dakinhar jien, int, kulħadd għandna l-istess saħħa. Għandna l-istess vot. Il-vot tagħna jissarraf l-istess ukoll grazzi għall-ħidma ta' dan il-partit fil-passat. U m'hemmx x'wieħed għandu jagħmel, jiena nidħol counting call 30 sena u kull darba nħoss l-istess żjel u l-istess ħeġġa biex inħares l-interessi tal-partit. U kull wieħed waħda minna għandu jkollu l-istess żjela, l-istess ħeġġa biex fis-26 ta' Marzu imur u jivvota għall-futur tiegħu. Għall-futur tiegħu u ta' wliedu u ta' nannietu tal-poplu kollu u tal-pajjiż kollu in ġenerali. Semmejt ħafna records, imma għandi xewqa wkoll, nixtieq u nistedinkom tkunu magħna kull wieħed waħda minnkom biex fis-26 nagħmlu rekord ieħor. L-ikbar maġġoranza illi qatt kellu dan il-partit, illi qatt kellu dan il-moviment. Irridu naħdmu, nibqgħu nibbottaw sal-aħħar. U mbagħad jekk Alla jrid nibdew triq jew nkomplu triq taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru illi wera kemm dan huwa moviment verament tal-qalb u huwa partit tan-nies u partit għan-nies. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna, dak kien il-Ministru Michael Falzon. Nistiden issa sabiex nisimgħu id-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi, Zabbar! X'merħba sabiħa tatuna kull meta niġu hawn. U daqskemm intom tilqawna bil-kbir, aħna rridu nagħtukom aħbarijiet sbieħ u pożittivi. Għaliex il-politika tagħna hija mnebħa mill-bżonn li ntejbu il-ħajja tan-nies. F'sitta xhur ilu niftakar konna qed nikkonsultaw dwar il-budget għal din is-sena u kont ġejt hawnhekk f'Ħaż-Żabbar fostkom. Ġejt biex nisma' minn għandkom x'Malta tridu għal uliedna. Ħadd gost nisma' dwar kollox. U mbagħad niftakar tkellimna dwar ix-xogħol, dwar l-ambjent, dwar kif iġġelidna l-pandemija, fost diversi suġġetti oħrajn. U niftakar ukoll imbagħad kien hemm xi ħadd li staqsini u qal li jekk hux se nżidu l-pensjonijiet fil-budget għal din is-sena, jiġifieri issa qed nitkellmu fih. U bla tlaqliq kont weġibtu li iva. Ġie l-budget, żammejna kelmitna u l-pensjonijiet żidnihom. U s-seba' żieda fil-pensjonijiet l-anzjani bdew joħduha minn Jannar ta' dis-sena. Flimkien ma' qatt ta' benefiċċji oħra.
Imma illum nista' ngħidilkom aktar milli kont qedtilkom qabel il-budget. Dakinhar kellimtkom dwar dis-sena. Illum se nitkellem magħkom dwar is-snin li ġejjin. U b'dak li ħabbarna s'issa diġà tafu li fil-5 snin li ġejjin il-pensjonijiet se nżiduhom aktar minn kemm żidnihom fl-aħħar snin. Għax għalina il-pensjonanti jibqgħu fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Għax ta' dak li għamiltu għal pajjiżna jistħoqilkom kull appoġġ. Għaliex ukoll fis-sejħa Malta flimkien intom għandkom sem kbir u importanti x'tilagħbu. U jekk tatuna l-fiduċja tagħkom se nżidu l-pensjonijiet bi 15 euro fil-ġimgħa. U meta nitkellmu fuq 15 euro fil-ġimgħa dan flimkien ma' żieda tal-olli tal-ħajja u l-mekkaniżmu l-ġdid illi rridu noħolqu. U ma' dan ukoll mediċini b'xejn għall-anzjani tagħna. U l-romol pensjoni sħiħa. Imma llum se ngħidilkom iktar minn hekk. Għax qalbna magħkom, għax aħna nafu x'inhuma l-bżonnijiet tagħkom. Se nkunu qegħdin inwessaw l-eligibilità għall benefiċċju tal-enerġija. U meta nagħmlu hekk xi jfisser? Ifisser illi eluf ta' pensjonanti se jibdew jikkwalifikaw għalih. Din se tkun miżura oħra li se tħallilkom aktar dħul u aktar flus fil-but. Se nollu il-limitu biex wieħed ikun eligibbli għalih b'mill-anqas 2500 euro fis-sena. Dan qed nitkellmu għal koppji bidħul baxx. U xi jfisser dan? Ifisser li ħafna minnkom il-pensjonanti tiġu eligibbli għal dal-benefiċċju. U bekk tieħdu roħs fil-kont tal-enerġija, roħs fl-ispiża fuq il-meters u rebate fuq il-gass. U qed nitkellmu sa massimu ta' 314 euro fi bwietkom. U dan naturalment barra żieda fil-pensjoni. Bekk daqskemm se nagħtu roħs lil ħaddiema meta se naqsulhom l-income tax, se nagħtu lill-eluf ta' pensjonanti f'roħs fuq kontijiet tad-dawl, fuq kontijiet tal-ilma u fuq kontijiet tal-gass. U wara taħsbuh bibtiegħi li se nieqfu hemm. Lilkom li għandkom aktar minn 75 sena u li għadkom toqgħodu ġewwa djarkom lotja illi diġà nagħtukom se tiżdied 200 euro oħra fis-sena. U lilkom li qegħdin fuq is-supplementari se tieħdu wkoll l-internet b'xejn. Bekk se tifrankaw sa 300 euro. Bejn żieda fil-pensjoni, energy benefit, għotja u internet b'xejn se nħallu 1600 euro fi bwietkom. Dawn huma l-proposti tagħna għall-pensjonanti. Għalhekk magħna tafu fejn qegħdin. Magħna se tmorru għall-aħjar. Ma ħadd ieħor ma tkunux tafu fejn qegħdin. Anzi, tafu li se tmorru lura. Issa, jekk tippruvaw tifhmu, provaw ifhmu. X'se jagħtikom jekk tafdawh Prim Ministru ħlief
formuli b'termini u kundizzjonijiet ma ssibx fil-manifest tagħhom. Aħna ċari kristall. Ngħidulkom kemm, ngħidulkom kif u ngħidulkom meta. U min jgħidilna mbagħad kważi jikkritikana għax se nagħtu aktar flus. Jew għax qed nifirxu aktar ġid. Aħna inwieġbu dejjem b'mod ċar ħafna. Aħna għalhekk inkabru l-ekonomija, għalhekk inġibu l-investiment, għax min ħadem omru jistħoqlu jgħix f'dinjetà. Sal-biraħ stess filgħodu ħabbarna pakkett ta' miżuri għan-negozji tagħna. Ħajoħolqu x-xogħol, ħalli l-ġid jikber. U dak il-ġid irid igawdi minnu kulħadd. Rajna wkoll kif fl-aħħar jiem mal-Partit Nazzjonalista tmur lura, magħna tmur il-qudiem. Ma Bernard Grech titlef l-għajnuna fuq il-kirjiet ta' qabel l-1995. Magħna dik tibqa' hemm għax konvinti meta daħħalniha. Tafu xi jrid? Irid tiċaħħad 10,000 familja minn saqaf fuq rashom. Imma ara taħsbu li din biss se jneħħu. Mhux li l-pensjonanti biss se jnaqsu drittijiet anke l-ħaddiema. Se joħdulkom aktar milli jagħtukom. U x'qalulna? Qalulna li ċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa kienu redikoli, hekk qalulna. Ftit tal-ġimgħat ilu semmewna l-Greċja kienu meta ħabbarnihom fl-aħħar ġimgħat. U mhux biss tajna r-rifużjoni tat-taxxa ma saħħaħnihom b'ċekk addizzjonali wkoll. Xi jfisser dan? Fi kliem ieħor qalulna li huma ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa ma jagħtuhomx. U mbagħad ħareġ biex jagħti palata lil Bernard Grech Tonio Fenek, dak ftakru x'kien qalilna li kien qalilna li tridu tidraw il-kontijiet għoljin u qal li daw iċ-ċekkijiet mhuma tax refund xejn qalilna. Kien qal ukoll ftit tal-ġimgħat ilu milux wisq dan li min jirċievi da ċekkijiet ma ħaqqux jirċevihom. U kien għalhekk ħsibtu xejn ma ħatta bi kbira xejn meta rajt kif jekk jitla Gvern Nazzjonalista dawn iċ-ċekkijiet tar-rifużjoni ma jagħtihomx. U x'qal il-kap tal-Oppożizzjoni? Qalilna ftit jiem ilu għamlu search biex issibu il-wedi tagħna x'inhuma. U jien nistedinkom lilkom kollha li qegħdin hawnhekk, lilkom li qed isseguna wkoll. Oħorġu il-mobile phone tagħkom. Għamlu search fil-manifest tagħhom wara issibux il-weda ta' ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa. Mhux se ssibuha, tfittxu kemm tfittxu, mhux se ssibuha għax mhux qegħdem. U x'ironija hux. Dak li ħallsulu t-taxxa meta ddeċieda li joħroġ għal kap tal-partit wara omru ma jħallas it-taxxa lilkom issa jrid joħdilkom ir-rifużjoni tat-taxxa. Ma Bernard Grech mingħajr ċekk tar-rifużjoni tat-taxxa magħna tieħdu r-rifużjoni u tgawdu wkoll mit-twessieħ tat-tax bans. Aħna għal-futur qegħdin inwessaw it-tax bans b'mod illi jgawdu l-ħaddiema kollha. Imma ma qtajniex ir-rifużjoni tat-taxxa lanqas. Biex hekk fis-sena se nkunu qed ninvestu 90 miljun euro fin-nies fikom għax hekk jixirqilkom. Minn dawn 24 miljun euro fis-sena se jkunu rifużjoni tat-taxxa. Minn daqshekk iridu jċaħdukom 24 miljun euro fis-sena. Mhix ċajtata. Dawn ċekkijiet ta' rifużjoni li tafu kemm gawdew minnhom ħaddiema mal-kwart ta' miljun ħaddiem f'pajjiżna. Dik il-verità.
jekk fis-26 ta' Marzu il-poplu jażel il-Partit Laburista, dawn iċ-ċekkijiet ikomplu jissaħħu. U l-ola ċekk jitla għal 165 euro fis-sena. Imma jekk ikun il-Partit Nazzjonalista li jingħata l-mandat dak iċ-ċekk illi bħalissa qed jintbagħat u li se tkunu qegħdin tirċievu fil-jiem li ġejjin se jkun l-aħħar wieħed. Tafu x'qal se jagħmel minn flokhom? Oħra minn tas-soltu, dik li jurik id-debba u jqabbiżlek il-ħmara. Qed jgħid qal li se jagħti kreditu ta' taxxa lil min iħallas it-taxxa. Sa meta tismagħ hekk tinstema' sabiħa kieku. Imma meta tanalizzat il-proposta, dil-idea, tinduna li bħal ħafna affarijiet oħrajn fil-manifest tagħhom bit-terms and conditions magħha. Għax mal-PN dejjem blimma. Dak li qed jgħid fl-aħħar verżjoni tal-manifest, ma nafx waslux fis-sitt verżjoni issa, lil dawk li ma jinqabdux bl-income tax, gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista ineħħilhom iċ-ċekk tar-rifużjoni u minflok ma jagħtihom xejn. Basta mbagħad isemmu il-living wage u lil min jaqla lanqas se jneħħulu dak li nagħtuh aħna diġà. L-arm il-quta tafu min se jkunu dawk li llum ma jinqabdux bit-taxxa. Bħal dawk fuq il-paga minima, dawk li jistgħu l-inqas. Imma ma dawn ukoll se jkun hemm eluf oħra li jmorru għar. Aktar minn nofs dawk illi illum iħallsu t-taxxa se jispiċċaw iħallsu aktar taxxa milli jħallsu llum. U bil-proposti tal-Partit Nazzjonalista titlef dak li qed jieħu llum. Għaliex dak li jitilfu biċ-ċekk tar-rifużjoni mhux se jkunu qed jirkuprawh bil-krediti tat-taxxa li qed iwedu. Dan rajni ċar mill-manifest tagħhom. U lin-nofs li ieħor ta' dak li jħallsu t-taxxa se jagħtihom wedhom wieħed lin-nies medja ta' 100 euro roħs fit-taxxa. Fejn taħt gvern Laburista se jkunu qed igawdu minn 3 darbit aktar, 300 euro roħs fil-kont tat-taxxa. Imbagħad qalu n-oħra. L-flus li il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiffranka billi ineħħi iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni għal ħaddiem iż-żgħir, tafu kif se jkun qed jonfoqhom? Fit-tnaqqis tat-taxxa għal dawk li jaqalgħu aktar minn 60,000 euro fis-sena. Sa ħankun ċar ħafna. Aħna m'għandna xejn kontra li kulħadd igawdi u hekk se nagħmlu. Iżda tinżommu mal-prinċipju li tant nemmnu fih li nwiżnu l-aktar liż-żgħir. Għax dik hija d-differenza li aħna ma ninsew lil ħadd. Lilkom ta' Ħażabbar, lilkom tal-Kottonera, lilkom tat-tieni distrett. Ftakru illi għal ħafna snin insewkom. Tradizzjonalment intom dejjem appoġġjajtuna biex inwettqu l-bidliet. U ta' dak sfortunatament ħallastu il-prezz tal-politika tal-pika ta' ħaddieħor. Ta' dawk li issa irridukom illi fis-26 ta' Marzu tibqgħu id-dar. Aħna dak l-appoġġ tagħkom qatt ma ħadnieh for granted. Ħdimna u se nibqgħu naħdmu għalih. Ħaddieħor ftakru li nesiekom. Aħna qed ninvestu b'mod rekord f'dawn in-naħat. Għamilna hawn, għamilna wkoll fil-Kottonera l-akbar investiment f'ħafna snin. Din iż-żona hija ġojjel li qegħdin u se nibqgħu nieħdu ħsiebu. Għamilna r-restawr ta' swar
il-promenad mill-Birgu sal-Kalkara, numru kbir ta' toroq, ix-xogħol fuq id-daħla tal-Isla, u għamilna l-investiment fil-fondazzjoni għal-Kottonera li tant qed tagħmel xogħol. Miljuni kbar ta' euro f'investiment. Għax dan huwa partit li jrid jieħu ħsieb kull rokna ta' pajjiżna minn Għawdex, sa Witilajn, it-tlet bliet, daqskemm it-tlet irħula. Għaliex hekk tfisser Malta flimkien, Malta fejn imkien u ħadd ma jaqa' lura. Malta bi prosperità ġdida li tieħu ħsieb it-tfal, iż-żgħażagħ, il-pensjonanti kollha. Malta flimkien, il-futur sabiħ. Grazzi ħafna, dak kien il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Minn hawnhekk insellem ukoll il-Martu Dr. Lidia Abela, nirringrazzjawha tal-li kienet magħna. Grazzi lilkom kollha preżenti kif ukoll dawk li qegħdin isseguna permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista u l-istazzjonijiet One. Infakrukom għada laqgħa politika oħra bis-6:30 ta' filgħaxija ġewwa Siġġiewi imbagħad nhar il-Ħadd. Ir-rally bis-satej ta' nhar il-qudiem ġewwa l-Belt Valletta. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tal-lejla tajba l-kulħadd. Grazzi.